Il-ftehim iffirmat ser jara l-għaqdiet volontarji għawċin ikollhom aċċess aħjar għas-servizzi offruti miċ-ċentru tal-volontarjat f'Għawdex. Dan hekk kif il-ftehim iffirmat bejn il-Ministeru għal Għawdex, is-Segretarjat Parlamentari għall-Isport, ir-Rekreazzjoni u l-Għaqdiet Volontarji u l-Kunsill għas-settur tal-volontarjat ser jara l-kollaborazzjoni biex dan iċ-ċentru ikun immexxi mill-istess Kunsill. Iċ-ċentru ser ikun qed iservi primarjament biex il-volontarjat ikompli jiżviluppa f'Għawdex u l-għaqdiet volontarji jsibu l-appoġġ meħtieġ ta' kuljum. Dan filwaqt li ċ-ċentru ser ikun qed iservi bħala bażi minn fejn dawn l-għaqdiet jistgħu jaħdmu. Fost is-servizzi li ser joffri dan iċ-ċentru hemm żewġ uffiċini disponibbli biex jintużaw mill-għaqdiet volontarji għawċin u sala mamra b'apparat elettroniku sabiex isiru l-preżentazzjonijiet. Il-President tal-Kunsill Malti għall-Volontarjat Dr. Noel Camilleri spjega kif dan iċ-ċentru ser jixpruna l-ħidma volontarja fil-komunità għawċija. Sa nipprovdu servizz aħjar, mod aktar effiċjenti u mod aktar ukoll modern biex il-volontarjat kollha, is-setturi kollha tal-volontarjat, l-għaqdiet volontarji, se jkollu il-faċilità li jżaw dawn iċ-ċentru b'mod liberu u fl-interess tas-settur. Il-Ministru għal Għawdex Clint Camilleri spjega kif l-għan ta' dan iċ-ċentru huwa li jservi sabiex irawwem u jiżviluppa il-volontarjat fil-komunità għawċija. Permezz ta' dan il-ftehim ser ikun hemm aktar assistenza għas-settur volontarju, għall-volontiera, għall-NGOs, u dan proprju qegħdin nagħmlu sabiex dawk is-servizzi li jeżistu ġewwa l-Gżira ta' Malta jkunu hawnhekk ukoll ġewwa Għawdex. Is-Segretarju Parlamentari għall-Volontarjat Clifton Grima saħaq kif dan il-ftehim ser jassigura servizz dejjemi u stabbli għall-għaqdiet volontarji għawċin. L-għaqdiet volontarji għawċin li jagħmlu tant xogħol imprezzabbli ġewwa l-komunitajiet ġewwa Għawdex ikollhom propju punt stabbli li fih jistgħu jsibu l-għajnuna, jistgħu jsibu d-direzzjoni u fuq kollox ikunu jistgħu jibbenefikaw mid-diversi skemi u diversi inizjattivi li jiġu mħabbra minn żmien għal żmien.